Nar il-ħamis 17 ta' Novembru il-banda tal-Partit Laburista settella kunċert fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Dan bis-sem ta' diversi kantanti rinomati li se jkantaw mal-banda tal-Partit Laburista. Dwar dan il-kunċert kellimna mas-surmas tal-banda tal-Partit Laburista il-Maestro David Aġus. Dan lejl ta' spettaklu ħajkun hemm il-mużika ovvjament, il-banda tal-partit li għandna running order vera interessanti għax għandna diversi kantanti wkoll li ħajkunu qegħdin jipparteċipaw mal-banda tagħna li huma rinomati u ta' ċertu fama. Fost il-kantanti li se jkantaw mal-banda tal-partit hemm Mary Spiteri, is-soprani Rosabel Pavija u Kerin Camilleri u t-tenur Alan Xiberras. Waqt dan il-kunċert ħajkun hemm ukoll features rigward l-istorja tal-banda tal-partit li hija interessanti ħafna għal fatt li timalgama sew mal-istorja mbagħad tal-Partit Laburista wkoll. Infatti il-band issa ilha waqfa għal dal-aħħar 91 sena. Dan il-kunċert se jibda fis-7 ta' filgħaxija u wieħed jista' jixtri il-biljetti miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun jew iċempel fuq 21 24 9900. Kull biljett jiswa 10 euro.